Permezz ta' rapport dwar ir-rakkomandazzjonijiet tal-Awditur Ġenerali, l-Gvern qed jiddialoga b'mod trasparenti dwar il-kritika li tkun saritlu. Hekk stqarr il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt intervista fuq One Radio, filwaqt li saħaq li dan il-Gvern qed jiġixxi fuq ir-rakkomandazzjonijiet tal-Awditur Ġenerali. Dan għall-kuntrarju ta' dak li kien isir qabel, hekk kif qabel ir-rakkomandazzjonijiet kienu jkunu injorati. Mir-rapport tal-2017 il-Gvern aġixxa fuq 172 rakkomandazzjoni tal-Awditur Ġenerali minn 192. Dan filwaqt li hemm dialogu hekk kif il-Gvern ippubblika rapport b'reazzjoni u wieġeb għal kritika li ma qabilx magħha. 90% tal-affarijiet kollha li qal l-awditur li aħna lqajnihom għedna l-awditur għandu raġun u ħanku qed nagħmlu dwarhom. U diġà bdejna nimplementaw jew ġew implementati 78% ta' dawn il-meżuri, ġifieri mhux sempliċement ngħidu naqblu, imma mbagħad nagħmluhom l-affarijiet. Kien hemm 10% oħra li kien hemm interpretazzjoni differenti. L-awditur jgħid ħaġa aħna ngħidu isma'. Aħna din l-interpretazzjoni tagħna hija differenti. Imma din it-tip ta' dialogu huwa importanti ħafna għat-trasparenza li mhux biss sempliċement jkun hemm kritika, ma jkun hemm tweġiba ta' dik il-kritika u mbagħad is-sintesi ta' dak kollu. Dr. Muscat stqarr li l-Gvern qed jeżamina rapport maħruġ mill-Kummissarju għall-Standards Dr. George Chisler. Fir-rapport issir kritika għal fatt li backbenchers miż-żewġ naħat tal-Kamra għandhom xi tip ta' karigi mal-Gvern jew entitajiet tagħhom. Stqarr li din bdiet taħt Gvern Nazzjonalista u mhux se jirrepeti l-iżbal li jagħti żieda fil-pagi lil membri parlamentari minn wara dar il-poplu. Il-Kummissarju tal-Standard jgħid ukoll li jipproponi li dan kollu jiġi solvut flimkien ma' żieda fil-pagi tal-membri parlamentari li mhijiex xi ħaġa li għandha tittieħed lightly u ma tistax issir minn wara dar in-nies, m'hemmx dubju, għax hija kwestjoni delikata immens. Il-Gvern li pprova jagħmel hekk, il-Gvern ta' qabel li kien qabad użid 500 euro fil-ġimgħa lill-membri tiegħu stess kien għamel spiċċa froġa kbira u jien żgur mhux ħamnimxi f'dik it-triq. Dr. Muscat ara fil-bżonn li jkun hemm diskussjoni pubblika u eżami legali ta' dawn l-affarijiet. Dan fil-waqt li stqarr li l-Gvern se jkun qed jeżamina r-rapport u joħroġ bil-pożizzjoni tiegħu f'dan ir-rigward. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.